Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li joħloq opportunitajiet ġodda sabiex kulħadd ikun jista' jimxi l quddiem fil-karriera tiegħu, dan fil-waqt li għandu jitneħħa kull xkiel li jżomm lill-mara milli twettaq l-aspirazzjonijiet tagħha. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tlieta filgħodu żar lill-kumpanija V-Squared Media, kumpanija li l-maġġoranza tal-ħaddiema tagħha huma nisa. Mal-wasla tiegħu huwa ntlaqa minn Martina Zammit u Rachel Kakija illi jmexxu din il-kumpanija, kumpanija li tieħu ħsieb il-produzzjoni ta' diversi programmi televiżivi kif ukoll produzzjonijiet oħra. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech faħħar il-ħidma tan-nisa fis-soċjetà tagħna u saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem sabiex il-mara twettaq l-aspirazzjonijiet tagħha. Bernard Grech qal li huwa dmir tal-politiċi illi jaraw l-opportunitajiet illi jeżistu u jagħtu l-għajnuna kollha tagħhom lill-kumpaniji bħal dawn. Jekk jola l-livell u l-prodott Malti, jola wkoll dak kollu illi aħna nkunu qegħdin mhux biss naraw imma wkoll min għandu t-talent min irid anke jmexxi l quddiem l-intrapriża tiegħu. U allura huwa ta' pjaċir tiegħi li qiegħataw illum għaliex bekk stajt nosserva t-talent, stajt napprezza t-talent u stajt ukoll nista' nifhem ukoll kemm hawn nies u hawn żgħażagħ oħrajn li għadhom telgħin li jista' jkollhom opportunitajiet bħalma kellhom propju s-sinjuri ikollna wkoll Partit Nazzjonalista u qiegħed ukoll ħares lejn opportunitajiet ġodda biex jiftaħ beraħ anki startups għal min jixtieq propju jimxi f'din id-direzzjoni. Preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm id-deputat Kristi De Bono, il-President tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista Grazzella Attard Previ, kif ukoll il-membri tal-MNPN Janice Ketkuti u Mary Claire Zammit.